Minflok se jmorru għall-Btala biex jistrieħu wara sena akkademika, Father Christopher Buġejja flimkien ma' 7 persuni involuti fil-qasam edukattiv se jmorru għal 3 ġimgħat fil-belt ta' Iquitos fil-Peru, fejn saċerdot Awċi, Father Raymond Portelli, ilu jaħdem mal-vulnerabbli għal dawn l-aħħar 30 sena. Father Portelli iwetta għatta proġetti kemm għal-fqar mhux biss fl-irħula, iżda wkoll fil-foresti fejn diffiċli tintlaħaq l-għajnuna lil dawk li jgħixu f'faqar estrem. Father Christopher Buġejja qal li meta għamel appell biex isejjaħ għal-volontira kellu talba minn 50 ruħ li minnhom setgħu jintażlu 7. Sorpriż b'kemm hawn Maltin fosthom żgħażagħ lesti biex jgħinu lil ħaddieħor. Il-proġett prinċipali tagħna ħajkun illi nisbaw solar minn l-ewwel dar tal-kumpless ta' drug rehab. Dan huwa programm ta' riabilitazzjoni mill-vizzi, mhux mid-droga biss. Noħorġu darbtejn noħorġu fil-foresta propja u nżuru wkoll villaġġi li huma maqtumajn ħafna mill-city, mill-belt. Kylie Cioffi li hija għalliema tal-Ingliż qalet li se tieħu din l-opportunità biex tesperjenza tbatija u titgħallem tapprezza aktar il-ħajja. Sfortunatament illum il-ġurnata tinsiru ħafna iktar materjalistiċi. Allura ovvjament nistenna li ħaniġi lura inqas iktar grounded u inqas iffissata fuq l-affarijiet li ma jfissru xejn fil-verità. Viżibbilment emozjonata x'konxju li se jara tbatija Noel Paċi li huwa LSC qal li se jiftaħ qalbu u jgħin kemm jiflaħ. Min raġunijiet hija proprja biex apparti li ħammur hemmhekk biex ngħin, anke naħseb illi l-imħabba li ħaniħolu naħseb tkun xi ħaġa li bla dubju ta' xejn ħanħossha, allura nippruvaw ngħinu kemm jista' jkun tfal u familji mill-aħħar. Studenta tal-komunikazzjoni fl-Università ta' Malta qalet li se tkun qed tagħmel din l-esperjenza momma biex ixxammar il-kmiem u titgħallem. Naħseb hija esperjenza vera importanti għax iva f'Malta għandna kollox, immorru l-iskola, għandna id-dar, għandha l-ikel, ilma kollox u mhux kulħadd għandu dawn l-affarijiet u naħseb hija importanti li nirrealizzaw li kemm aħna laki u għandna dawn l-affarijiet. Father Christopher qal il-Maltin li jixtiequ jagħtu appoġġ għal proġetti mwettqa mill-Maltin stess fil-Peru jistgħu jagħmlu dan billi jidħlu fis-sit elettroniku roadtoperu.org.